Ministru wara l-ieħor, kulħadd jgħid li mhux hu. Iżda ħadd ma jaf minnu l-Ministru implikat fl-iskandlu tat-testijiet tal-liċenzja tal-karozzi. U meta tistaqsihom jekk hix qed issir inkjesta interna mingħata tal-Gvern, it-tweġiba tkun waħda. Irridu l-ewwel nistennew dak li se joħroġ mill-qorti. Dan ikkonfermaw ukoll il-Ministru stess li taħtu taqa' Transport Malta, Aron Farrugia, li marit jgħid xejn dwar dan l-iskandlu. Għaddejjin investigazzjonijiet kriminali u ċivili, wieħed jistenna rati jaħdmu fuq il-każ u mbagħad wieħed jiddeċidi hemmhekk. Hemm xi investigazzjoni interna li għaddejja bħalissa? Hemm investigazzjoni tal-Rati tal-Ġustizzja, ġifieri ħallu f'idejhom u wieħed ma timxu hemmhekk. Minħa tal-Gvern ma qed isir xejn bħalissa? Aħna ħallu f'idejn Rati tal-Ġustizzja jiddeċidu huma. Dan ifisser li l-Gvern ta' Roberta Bela għadu maħa ebda azzjoni dwar l-allegazzjonijiet serji li ħarġu fil-qorti ta' ġurament li ministri jew ministri jinsabu implikati fi skandlu li permetta lil xi nies jgħaddu mit-test tal-liċenzja tal-karozza b'mod korrott. Il-Ministru tat Transport assigurana li huwa mhuwiex il-Ministru implikat f'dan l-iskandlu. Għandek idea minn hu dal-Ministru msemmi? Ma tħallx fiha m'għandix informat le. Nista' nikkonferma li żgur m'intix inti? Miexin, ġa informajt il-medja li miexin. Mill-indikazzjonijiet li ħarġu sa issa jidher li fost l-applikanti li ġew aġevolati kien hemm persuni li kienu qed jaħdmu fil-villa tal-Ministru msemmi fil-qorti li sa issa ħadd ma jaf minnhom. Għalkemm, skont dak li ħareġ fil-qorti jidher li dawn il-privileġġi kienu qed jingħataw minn att ta' ministeri. Sa issa, ħadd mill-Ministri tal-Gvern ma ġar responsabilità politika għal dak li kien għaddej fit-Transport Malta fl-aħħar snin. Dan fil-waqt li hemm numru ta' ħaddiema fih dan Transport Malta li ġew sospiżi sakemm għaddej il-każ fil-qorti.